Il-Prim Ministru sostna li l-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux il-kredenzjali li jitkellem dwar il-ħasil tal-flus, meta skont kif irrapportat mill-mezzi tax-xandir qed jiġi investigat dwar ħasil tal-flus. Il-kap tal-Oppożizzjoni għadu kif għamlilna pritka dwar ħasil tal-flus. Ma naħsibx li hawn persuna aktar adattata f'dal-Parlament li jitkellem dwar il-ħasil tal-flus minnu persuna qed tiġi investigata dwar ħasil tal-flus. Bil-permess. Bil-Prim Ministru jlissem b'mod ċar li l-allegazzjoni dwar Adrian Delija u li qiegħed taħt investigazzjoni ħarġu fil-mezzi tax-xandir, il-kap tal-Oppożizzjoni qam jgħajjad fil-Parlament għax derlu li fuqu rapport tal-Gazzetta m'għandux jittieħed bħala fatt. Dan għal kontrarju li għamel Delija stess fuq membri tal-Gvern, fejn rapport fil-medja minnu fih għamlu tiegħu u beda jqisu bħala fatt u mhux allegazzjoni. Filwaqt li l-Speaker intalab jintervjeni, ħareġ ċar li l-Prim Ministru kienet jikkwota rapport ta' Gazzetta. Jassedja kontenta b'dak li qal il-Prim Ministru, illi qed jikkwota minn Gazzetta, kompli Prim Ministru. Sur President, niċċara l-mal-ewwel etta skont il-mezzi tax-xandir qabel ma intervjena l-kap tal-Oppożizzjoni. Intant mistoqsi minn One News dwar ir-rapport fit-Times li żvela li nsab investigat dwar każ ta' ħasil tal-flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra, Delija sejjaħ ir-rapport tat-Times spekulattiv u saħansitra qal jekk ikun investigat ma jirreżenjax. Dik hija spekulazzjoni. Investigaw Issa għandna le ma tlekx hekk. It-tlaqliq u t-tidwir mal-lewża ta' Delija li skont rapporti fil-medja jinsab taħt investigazzjoni serja ġie rifless ukoll fost id-deputati tiegħu, partikolarment dawk li ħadmulu biex sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Inti taħseb fl-opinjoni tiegħek min ikun taħt l-enti tal-investigazzjoni tal-Pulizija? Taħseb li għandu jirreżenja? Għandu xaqsam, jiddependi ħafna xi tkun is-sitwazzjoni. Jiddependi x'ikun dik l-investigazzjoni u mbagħad niddeċiedu għax kull każ differenti minn ieħor. Dan fil-waqt li ħadd ieħor ħassu skomdu għall-mistoqsijiet tagħna. Jekk inti tixtieq illi wieġbek bil-mod kif tidin, darb'oħra ktib li risposta u naqrah. Grazzi. Dan fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni li skont rapporti fil-medja irid ikompli jinskonġra anke jekk mhux pur laqat il-musmar fuq rasu għalih innifsu. Ċertament ma nistgħux napplikaw two weights to measures.